Mill-ġurnata tal-eluq tal-iskejjel f'Marzu li għadda sal-lum ingħataw total ta' 123 tablet u laptops u 132 aċċess għall-internet b'xejn lill-istudenti vulnerabbli. Dan ħabbru l-Ministru għall-Edukazzjoni Obin Bonnici waqt konferenza tal-aħbarijiet. Permezz ta' din l-għajnuna ser ikun qed jingħata ċans lil diversi studenti u familji vulnerabbli jingħataw opportunità ugwali għall-edukazzjoni fid-dawl ta' ċirkostanzi straordinarji ta' palissa. Kollox għandna total ta' 95 tablet, 4 laptops u 7 computers li tqasmu li diġà qegħdin jintużaw mill-istudenti kif ukoll donazzjonijiet finanzjarji ta' kważi 20,000 euro. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti Frank Fabri u 3 kumpaniji li fil-jiem li għaddew taw donazzjoni lill-Ministeru għall-Edukazzjoni għal dan il-għan. Permezz ta' evalwazzjoni minn kumitati mwaqqaf apposta ġew identifikati tal-bit kollha kemm tal-istudenti li jaqgħu taħt skema 9 u anke dawk li mhumiex, iżda talbu l-għajnuna. Il-Ministru tkellem ukoll dwar il-futur tal-edukazzjoni wara din il-pandemija. Biex naħsbu minn issa, mhux għall-preżent, imma aħna rridu naħsbu fuq il-futur, fuq għada, fuq l-edukazzjoni ta' għada li ħatiġi impattata bil-COVID-19 u x'nistgħu nitgħallmu u x'nistgħu nkomplu mmexxu l-qudiem. U dak huwa l-iskop ta' dan it-think tank. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.